Trabijiet, ansjetà, skart, telqa, żieda fil-prezzijiet u l-kontijiet. Iżda skont Joseph Muscat, kulħadd qed jgħix bħala sinjur żgħir. Dan meta uħud mhux ilaħqu sal-aħħar tat-tielet ġimgħa bl-ispejjeż jiżdiedu żgħażagħ Maltin u għawċin qed jispiċċaw imsalbin bil-lowns jew jiċċabsu b'kirja għolja. Bil-koppji joħorġu tnejn jaħdmu tfal għal min jista' jitħallew man-naniet. Fil-waqt li s-sistema tas-saħħa mhux tlaħħaq il-provvista tal-elettriku għarkub teja traffiku u staġnar kullumkien. Pajjiż fgat bit-turisti jisħqu illi ma jridux jerġgħu jżuruna. Mudell ekonomiku illi wassal biex fost il-familji Maltin u għawċin aktar minn 16% minnhom jinsabu fir-riskju tal-faqar. B'terz tal-Maltin din is-sena ddeċidew illi ma jmorrux vaganza. Pajjiż li mhux qed jiflaħ aktar għal pis qawwi taż-żieda sproporzjonata fil-popolazzjoni fl-aħħar 10 snin. Dan grazzi għall-istrateġija ekonomika applikata mill-Gvern tal-Labor, mudell illi nebet taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat. It-tlieta filgħodu, Net News saqsa propju lil Joseph Muscat jekk basarx illi sforzi d-deċiżjonijiet illi ħa il-familji Maltin u għawċin kienu se jispiċċaw f'dan l-istat. B'Muscat jinsisti illi kulħadd sar sinjur żgħir. Inti, apparti li kont Prim Ministru mexej tal-Labor, inti ekonomista wkoll. Ġifieri, meta kont Prim Ministru, bassart dak li se jiġri bil-mudell ekonomiku illi għażiltu? L-ewwel nett, il-mudell ekonomiku illi għażilna wassal biex kulħadd sar sinjur żgħir. Okay? U li l-pajjiż mexa l qudiem u n-nies intrafaw mill-faqar. Fit-tweġibiet tiegħu Muscat għażel illi jmur kontra il-Ministru tal-Finanzi attwali Clyde Caruana illi issa qed jgħid li pajjiżna jeħtieġ bidla fil-mudell ekonomiku. Iżda la Roberta Bela u inqas il-moħħ wara l-mudell ekonomiku preżenti ġewwa Muscat ma jridu din il-bidla. B'sorsi jisħu illi dan qed isir sabiex tal-qalba jibqgħu jistanew. Tiffajntjunjah, ma naqbilx għandu jinbidel jien. Intant, Net News staqsal il-Joseph Muscat jekk jaqbilx li d-deputat parlamentar indipendenti Rosjan Kutajjar tiġi introdotta mill-ġdid fil-Partit Laburista wara l-pressjoni illi qed issir internament fuq Roberta Bela. Fil-waqt li Muscat qal li hija propju prerogattiva tal-istess Bela u l-Partit Laburista, qar illi hija kienet eletta mill-poplu fl-ebda ħin ma qal illi ma jaqbilx. Minkejja dan kollu meta kien affaċċat bis-suġġett ta' chats bejn Kutajjar u Jorgen Fenech b'referenza partikolari għal meta qalet illi kulħadd jitħanżer, Muscat ħarab milli jwieġeb. Qalet li kulħadd qed jitħanżer. Mind you, taħt it-tmexxija tiegħek qalet li kien kulħadd kienet jitħanżer. Jien naħseb meħud out of context dak il-punt. Francesco Catania għal Net News.